Jien dejjem gburi li Malti rispettivament jekk inkunux fil-gvern jew le u rispettivament xejn ħadd ieħor. Hekk sostna l-Prim Ministru Joseph Muscat waqt intervista fuq One Radio it-tnejn filgħodu. Għalli dan il-gvern jemmen li jrid jiddaħħal iżjed il-valur tal-bżulija u jagħti l-għajnuna lil min verament irid jaħdem. Irridu nkunu serji biżżejjed bħala pajjiż illi anka kull min iħallas it-taxxa bħala taxpayer illi niddeċiedu lil min irridu ngħinu. Jien ngħid għandna ngħinu lil min irid jaħdem. Min ma jridx jaħdem ma ħaqqux għajnuna. Aħna bħala Soċjalisti Demokratiċi aħna impenjati bħala gvern progressiv illi ngħinu lil minu batut. Maħniex impenjati li ngħinu lil minu għażżin. Saħaq li hemm bżonn jiddaħħal l-indiċi tax-xogħol biex l-istudenti jkollhom gwida ta' possibilitajiet ta' xogħol fil-linja ta' studju li jkunu ser jieħdu. Jemmen li l-aqal huwa importanti fosthom li persuna tfaddal u li tinvesti fil-proprjetà tagħha stess u l-gvern se jkun qed joħroġ qatt ta' inizjattivi l-iktar għaż-żgħażagħ. Dwar it-tiftix għaż-żejt il-Prim Ministru qal li l-ħidma qiegħda ssir, imma l-ekonomija u tbassir għalissa qed ikunu bbażati fuq ir-riżorsi li l-pajjiż diġà għandu. Barra minn hekk qal li Malta permezz tal-pożizzjoni strateġika tagħha tista' tidħol f'suq ieħor, dak ta' tiswija ta' strutturi u apparat tal-qasam taż-żejt. Qal li fil-każ ta' Smart City il-Gvern tkellem mal-investituri u ħadem sabiex titnaqqas il-burokrazija u jintlaħqu l-miri. Ma għamilniex xi ħaġa ta' barra minn hawn. Li daħħalna huwa l-enerġija u r-rieda illi mhux titlaq l-affarijiet għarrieħhom kif kienu jintelgħu qabel. Saħaq li rebħa f'din l-elezzjoni se tkun ibbażata fuq il-maġġoranza ta' voti u mhux ta' siġġijiet. Għalli jinsab kuntent li l-Gvern qed iwettaq dak li wiegħed waqt li mkien mu qed jikser kelmtu. Tenna li minkejja kollox it-triq għar-rebħajja diffiċli hekk kif il-partit fil-Gvern rarament iġib maġġoranza ta' voti f'dawn l-elezzjonijiet. Għaldaqstant ħeġġeġ biex fl-24 ta' Mejju kulħadd joħroġ jivvota l-kandidati kollha tal-Partit Laburista.